Il-ħadd ta' 13 il-ġimgħa matul is-sena, sena B. Qari mill-Evanġelju ta' San Mark, kapitlu 5, versi minn 21 sa 43. Wara li Ġesu reġa' qasam bid-dgħajsa għax-xatt ieħor, waqt li kien ħdejn il-baħar, inġabret madwaru kotra kbira ta' nies. U ġie wieħed mill-kapijiet tas-sinagoga jismu Ġajru. Dan malli raħ inxteħed f'riġlejh u talbu ħafna u qallu: Binti żgħira waslet fl-aħħar, ejja qiegħed idek fuqha ħalli tfiq u tgħix. U Ġesu telaq miegħu b'kotra kbira miexja warajh, kulħadd iross fuqu. U kien hemm mara li kienet ilha 12 sena sħaħ dbati bit-tnixxija tad-demm. Kienet batit wisq taħt ħafna tobba u nefqet kull ma kellha. U mhux biss ma swila xejn, imma talli marret għall-għar. Meta semet b'Ġesu, ġiet qalb il-folla, resqet minn warajh u messitlu l-mantar, għax qalet: Jekk immiss imqar il-mantar tiegħu, inkun infejqa. F'daqqa waħda, it-tnixxija tad-demm waqfitilha u ġewwa fiha ħasset li kienet fieqet mill-marda tagħha. Ġesu minnu fih intebaħ bil-qawwa li ħarġet minnu u dar lejn il-kotra u staqsa: Min mess lill-mantar? Id-dixxipli tiegħu qalulu: Qiegħed tara dawn in-nies kollha irossu madwarek u tistaqsi: Min messni? U beda jħares madwaru biex jara jilmaħx lil dik li kienet għamlet dan. Imbagħad il-mara tirtod bil-biża' għax għarfet x'kien ġrala, resqet, inxteħtet f'riġlejh u stqarritlu s-sewwa kollu. Qawwi qalbek binti, għalilha, il-fidi tiegħek fejqitek, mur bis-sliem u kun infejqa mill-marda tiegħek. Kif kien għadu jitkellem, waslu xi wħud mid-dar tal-kap tas-sinagoga u lil dan qalulu: Bintek mietet, għalfejn tħabbtu iżjed li mgħallem. Iżda Ġesu sema x'kienu qegħdin jgħidu u qal lill-kap tas-sinagoga: Tibżax, biss inti emmen. U ma ħalla lil ħadd imur miegħu, ħlif lil Pietru, lil Ġakbu u lil Ġwanni ħu Ġakbu. Waslu d-dar tal-kap tas-sinagoga u ra storbju sħiħ u nies jibku u jixru. Daħal u qalilhom: Dan l-istorbju kollu u dan il-biki għalfejn? It-tfajla mhix mejta, imma rieqda. U qabdu jiddieħku bih. Imma hu keċċihom il-koll il-barra, ħamijaw lill-missier it-tfajla u lill-omma u lil dawk li kienu miegħu u daħal fejn kienet it-tfajla. Qabdilha ida u qalilha: Talita, jiġifieri tfajla, qiegħed ngħidlek Minnu fih it-tfajla qamet u qabdet timxi għax kellha 12 sena u baqgħu mibluwajn bil-għaġeb. U wissihom bis-sħiħ biex dan ma jkun jaf bih ħadd u qalilhom jagħtuha tikol. Il-kelma tal-mulej. Tifkir lilek Kristu. Inti tersaq lejn il-mulej
bil-fidi li jistenna minnek? Nies li kienu għaddejjin minn ċirkustanzi taqtih il-qalb u wiebsa ma ħarġux id-diżappuntati meta fitxew l-għajnuna ta' Ġesu. X'ressaqhom lejn Ġesu? Għax fitxew xi miraklu? Jew għal xi kelba ta' faraġġ fit-tiġrib li kienu għaddejjin minnu? X'istenniet li Ġesu jagħmel għalija, il-mara li kienet sofrit ħafna għal 12 sena sħaħ? U x'istenna li Ġesu jagħmel għalih, il-missier b'qalb maqsuma li kellu bintu qiegħda tmut? Ġesu ittamhom meta kien jidher li ma kien baqa' ebda tama. Għax it-tama tiegħu kienet biss falla. U l-issen kliem ta' tama lil-mara: qawwi qalbek binti, biex fija jinbet in-nar tal-fidi, il-fidi tiegħek fejqitek. Ġesu wkoll ta' tama difina lill-missier li kien għadu kif tilef bint għażiża. Il-kap tas-sinagoga wera kuraġġ u rriskja biex irrikorra għand Ġesu bil-miftuħ u biex stieden iċ-ċanfir ta' sħabu u niesu. Anki l-bikkejja li kera daħku bih. Minkejja dan, Ġesu qabad it-tfajla minn ida u ħelisa minn ħall il-mewt. Fiż-żewġ ċirkustanzi naraw kemm Ġesu kien jagħti każ personali tal-bżonnijiet tal-oħrajn u kemm kien dejjem lest biex ifejja u jerġa' jagħti l-ħajja. F'Ġesu naraw l-imħabba infinita ta' Alla timmanifesta ruħha lejn kull individwu fil-waqt li hu jagħti minnu nnifsu b'mod komplet u b'libertà lil kull persuna li jiltaqa' magħha. Int tersaq lejn il-mulej b'tama u b'kunfidenza li hu sejjer jisma' it-talba tiegħek u jaġixxi? Mulej, inti tħobbna b'mod individwali b'imħabba unika u personali. Miss lil ħajti bil-qawwa tiegħek li ssalvani, tfejjaqni u terġa' tagħtini l-milja tal-ħajja. Għatini l-għajnuna biex ninata kollni kemm jien servizz għall-oħrajn. Amen.